Iżda bat messaċi ħor irritni batu l dawk li jipretendu li huma paladini tas-saltna ta' dritt li ripetutament jużaw dawn it-tattiċi atroċi u ngħidilhom atroċi biex u dim l-istituzzjonijiet jisfurzaw ir-riżultat li jridu huma. Ngħidilhom biss li meta tużaw dat tip ta' tattiċi turu kemm verament ma temnux fil-governanza tajba u fil saltna ta' dritt. U Sur President Niġi għattilet punt. Nistenna, lu dinnaħħa tal-kamra tistenna li kem l-ombudsman, kifu koll il-kummissarju għal-ħarsin tal-standards u l-uffiċi rispettivi taħħum, ikunnu imħadma minn nis li mux biss jamlu u jaħtmu biex u għetqu ġustizja, izda jidru koll li għet jamlu il-ġustizja. Mux ikunnu fizzgur nies li waqt li kienu jazerċi il-professjoni taħħum xebaw jamlu il-kontra taħdak li jissa irridu jidġudikaw. Xebaw jamlu il-kontra taħdak li suppost meta jiġu fil-kariga irridu jgħatu leżempju tajjebtijaw. Mbatt meta jitħlu fil-kariga u jpoġġu fuq s sġġu jibdew jipontifikaw il sewa Zgur marridux minn jokkupa dan il-karigi li kollu il-falsi tawarajħ. U anka illi lazla li għanda għoddimma din il-kamra ta' zewċim ħalfin irtirati